Fil-programm Xarabank, il-Prim Ministru ħabbar li se jingħataw 5 miljun euro lil Puttinu mill-iskema tal-beħ taċ-ċittadinanza. Dwar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għal f'post fuq Facebook li jemmen li għandna nintrabtu biex nibnu dawn l-appartamenti f'Londra sabiex il-morda tal-kanċer ikollhom għall-inqas post fejn jgħixu waqt l-ar żmien. U żied jgħid li jemmen ukoll li għandna naraw x'inhuma l-bżonnijiet fis-settur tas-saħħa kollu. Nemmen li pajjiżna għandu jagħti l-aktar lil min għandu lanqas, anzjani, foqra, morda u dawk l-aktar fil-bżonn għal Adrian Delija. Fil-waqt li fakkar kif Malta hawn ħafna u ħafna volontira li jagħtu ħinhom, xogħolhom u ħajjithom għal karità. Il-morda, id-dajfa, l-anzjani u l-foqra jistħoq ilhom l-għajnuna tal-gvern. Anzi l-gvern u obbligat li jieħu ħsieb li dawn jingħataw l-aqwa li jista' l-pajjiż minn żmien għal żmien għax dak hu xogħol il-gvern, obbligu, dmir u mhux karità. Adrian Delija temm jirrikonoxxi lill-eluf ta' volontira, lil mijiet ta' NGOs, lin-nies, lill-poplu Malti wawċi ta' qalb kbira li jagħti dak kollu li jista'. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista item jirrikonoxxi wkoll lill-eluf li sbieħ il-ġimgħa l-kbira imxew mill-Mellieħa sal-Isla biex ġabru aktar minn 80,000 euro.